850 persuna li nqabdu jisirqu l-elettriku wara li babsu l-meter daħlu fi ftehim mal-Enemalta biex iħallsu dak dovut minnhom. Dan għandu jwassal biex l-Enemalta tiġbor miljuni ta' euro. Fil-fatt li dawk li mhux se jonoraw il-ftehim ikunu għamlu dwar il-ħlas se jkollhom il-konnessjoni maqtuha b'mod immedjat. Ikkonferma dan iċ-ċermen eżekuttiv tal-Enemalta Fredrik Azzopardi li fakkar kif mis-sena li għaddiet il-kumpanija żiedet l-isforzi tagħha biex taqta' s-serq tal-elettriku. Ma' Times of Malta Azzopardi qal li l-priorità bħala kumpanija li tassigura dħul tirkupra s-serq u li titgħallem minn kull każ identifikat. Inspjegat kif fil-waqt li kien hemm min qabel li jħallas b'mod immedjat l-ammont misruq u l-multa li jiddoppju tal-istess ammont oħrajn għażlu li jħallsu bin-nifs. Azzopardi qal li iktar minn influss immedjat ta' dħul l-Enemalta tistenna li ddaħħal ammonti ta' flus fuq medda ta' żmien. Is-serq tal-elettriku kien iddomina l-aħbarijiet għal diversi jiem is-sena li għaddiet meta l-Enemalta skoprit skema ta' tbabiż fl-smart meters. Fil-waqt li kienet offruta amnestija għal persuni li jersqu l-qudiem biex jirregolaw il-pożizzjoni tagħhom, diversi uffiċjali tal-Enemalta tresqu l-qorti akkużati li kienu limħuh wara din l-iskema. It-850 każ jinkludu wħud minn dawk li ħadu l-amnestija iżda anke każi ġodda. Dan kif l-Enemalta tagħmel madwar 7 ispezzjoni fix-xahar. Dan fl-istess ħin li qed jintuża apparat li kien installat f'Dellimara li jista' janalizza l-konsum u jindika fejn ikun hemm abbuż.